Ir-riforma fis-settur tal-ippjanar se ssir fil-kuntest tas-sitwazzjoni preżenti u se toffri ċarezza, ċertezza u dixxilpina waqt li se jinqata' l-abbuż. Ħareġ waqt aġġornament lil ġurnalisti it-tnejn mill-Ministru responsabbli mill-ippjanar Clint Camilleri u l-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar Johan Buttigieg. Matul dan l-aġġornament ġew spjegati iż-żewġ atti li se jiġu emendati imressaq mill-Gvern nhar il-ġimgħa fil-Parlament. Il-Ministru Camilleri spjega li b'dawn l-emendi imresqa id-dritt taċ-ċittadin se jibqa' hemmhekk u anke se jissaħħaħ. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar spjega li l-att il-ġdid dwar it-Tribunal tal-Appelli wieħed għandu jirreġistra l-oġġezzjoni tiegħu b'mod elettroniku. Intqal li din l-ewwel darba lil qorti tal-Appell li se jkollha proċess li se jsir b'mod elettroniku. Buttigieg spjega li għall-ewwel darba f'pajjiżna mhux se jkun aktar aċċettat li jibda xogħol ta' kostruzzjoni jekk ikun daħal appell fuq il-permess approvat. Dan se jfisser li malli ċittadin jappella se tidħol fis-seħħ sospensjoni awtomatika mal-permess għal 5 xhur sakemm it-Tribunal tal-Awtorità jiddeċiedi fuq dak l-appell. Id-deċiżjoni tat Tribunal tista' wkoll tiġi appellata quddiem il-Qorti tal-Appell. F'dak il-każ jiskatta żmien ġdid ta' 5 xhur oħra fejn il-permess ta' żvilupp ikun sospiż. Meta l-Qorti tal-Appell tieħu deċiżjoni kontra il-permess li jkun hemm qudiemha se tibgħat mill-ġdid il-permess quddiem it-Tribunal bl-emendi li għandhom isiru. It-Tribunal irid jieħu in konsiderazzjoni ta' dawn jew inkella jitwaqqa l-permess. Ġie sostnut iżda li deċiżjoni suprema dik tal-qorti. Meta jmorru quddiem il-Qorti tal-Appell, jekk f'każ li ovvjament iħosshom aggravat quddiem it-Tribunal, fil-Qorti tal-Appell ħajkunu qed jiddiskutu il-punt ta' liġi quddiem il-Qorti Superjuri. Jekk il-Qorti tagħtihom raġun,